Nimma niġġa l-offiċċju tal-Ribraċċ u l-offiċċju t'Għawdex, għandna teams, żewġ teams tajbin, qegħdin prime locations, jien li kważi 40 sena fil-proprjetà, immaneġġajt ħafna uffiċċji u l-offiċċji kollha li mmaneġġajt kienu kollha ta' suċċess. Għal daqstant jiena wedek illi jekk tisma' milli ngħidlek jien u tagħmel milli ngħidlek jien, jiena kważi niggarantilek illi inti ħadd tkun suċċess. 40 sena hands-on, ma kienux ta' xejn.